Is-sistema ta' Schengen reġgħet lura n-normal wara li għadda l-perjodu li matulu l-gvern iddeċieda li jżomm sospiż dan l-arranġament ta' moviment ħieles li jirriżulta mit-trattati tal-Unjoni Ewropea. Kien qabel il-Valletta Summit u l-laqgħa tal-kapijiet tal-pajjiżi membri tal-Commonwealth li l-gvern ħabbar li kien se jissospendi r-regoli ta' Schengen bilan li jżid il-kontrolli fi żmien li kien delikat ukoll għas-sigurtà ta' pajjiżna. Xi ħaġa li ssir minn diversi pajjiżi Ewropej li jkunu qed jorganizzaw avvenimenti ta' dan it-tip. Eventwalment, fid-dawl ta' attakki terroristiċi li seħħew fl-Ewropa, il-Gvern informa lill-Unjoni Ewropea li kien se jħalli l-kontrolli sal-aħħar jum tas-sena 2015 kif fil-fatt seħħ. Kien tul il-jum tas-Sibt li fistqarrija l-Ministeru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali avża lil pubbliku li l-kontrolli temporanji tal-frontiera fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u fit-terminal tal-passiġġieri fil-Belt Valletta għal tluq u wasliet minn stati fiż-żona Schengen issa waqfu. Fis-stqarrija tal-Ministeru ntqal ukoll li fl-aħħar jiem il-komunità internazzjonali żammet allert minħabba ċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena f'diversi bliet madwar l-Ewropa. Żied li Malta qatt ma kellha theddid fuqha u huwa b'hekk li llum il-Gvern huwa f'pożizzjoni li jħabbar li r-regoli tax-Schengen issa reġgħu jinsabu fis-seħħ.